Morna l-qatna l-persuni l-aktar vulnerabli b'taxxa diretta li l-Gvern Laburista daħal baxbax din hija aħbar xokkanti. Sosna dan it-tabib Paul Mazzola waqt il-programm Net Live il-ġimgħa filgħaxija kif staqsa kif xi ħaġa bħal din ma kienitx indirizzata fil-baġġett. Dan kif permezz tar-reviżjoni tal-avviż legali 254 il-Gvern żied il-miżati, liċenzji tal-ispiżeriji u tariffi għall-importaturi tal-mediċina fatti li indirettament issa b'mod loġiku se jkun qiegħed iwassal għal żieda fil-prezz tal-mediċini. Bit-tabib Mazzola li dġaw minn għandu diffikultà aħseb war issa. Ħafna mid-drabi, anzi ngħidlek komunement dawn in-nies għandhom diffikultà biex jħallsu l-mediċini. Aħseb wara meta kien hemm dal-avviż legali, ġifri dal-avviż mill-lat ngħidulu ċerta moħba minn taħt il-mejda insomma għadda. U għasaħ illi l-istess gvern waqt il-budget ħabbar illi żied il-pensjonanti €10 madankollu konvenjentament ħalla barra din iż-żieda fit-taxxa. Din kienet strateġija li biex in-nies ma jgħidulhomx il-verità, biex jagħtu l-verità u biex ma jxukjawhomx, għax ovvjament il-ferħa kienet li fil-pensjonanti tagħhom €10 fil-ġimgħa, plus li kien hemm €4.66 rigward il-kola, ġifieri dawn il-flus se jinxtorbu f'daqqa waħda. Mhu veru xejn. Ġifieri hija kollha gidba li l-gvern ma kellux il-kapaċità politika, ma kellux il-kapaċità ta' koxjenza li dawn in-nies se jġibhom fix-xejn. Fix-xejn ġifieri dak li għatta parsitom mhux se jħorrhomlhom imma huma se jagħtuh xi ħaġa lilu. Mazzola sostna illi id-diffikultà mhix biss fost l-anzjani imma qalb kulħadd fost dawk illi ma jafux kif se jlaħqu mal-ħajja u joqogħdu lura sansitra mix-xiri tal-mediċini oħrajn żgħażagħ illi jkunu għadhom kif bdew jikru post jew jisselfu mal-bank. U spjega li fil-waqt li hemm min joffrilu l-mediċina l-gvern uħud ma jaqgħux taħt il-parametru u jkollhom jonfqu mill-inqas €75 mediċina fix-xahar. Intant, għatem jgħid li psikoloġikament li l-faxxa kbira ta' nies tal-miżura se ġibhom darhom malajt. Imma allura mornu noqgħdu l-mediċini li żjed ħaġa fondamentali huwa dritt fondamentali għal bniedem. Is-saħħa hija dritt fondamentali għal bniedem. Qed tistraqlu l-ħajja tiegħu, qed tistraqlu l-imħabba li tfal id-żgħar li se jitwildu lej l-ommijiet li huma pregnant u kollox, lej dawk in-nies li għandhom problemi mentali. U Malta għalmenu statistika ta' 2022 kienu iżjed minn 100,000 ruħ li jibatu bil-problemi ta' diskors ta' saħħa mentali, mhux ċajta. Waqafna hemmhekk, ma sibx iżjed xejn minn dan kollu jien. Francesco Catania, Net News.